Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li mid-29 ta' Jannar se tidħol fis-seħħ l-implementazzjoni tal-miżura tal-PEP u l-PrEP, mediċini preventivi kontra l-HIV li se jkunu offruti b'xejn. Huwa deskriva din id-deċiżjoni bħala waħda ta' prinċipju ta' prevenzjoni li se tagħmel differenza reali fil-ħajja tan-nies u twettaq impenn elettorali li kien diġà mħabbar fil-manifest. Dr. Abela qal li dawn huma deċiżjonijiet li setgħu jittieħdu biss minħabba ekonomija li qed tikber b'mod sostenibbli. F'dan il-kuntest qal li filwaqt li l-oppożizzjoni twiet miżuri simili, il-mistoqsija ewlenija tibqa' jekk hemmx kredibilità u saħħa ekonomika biżżejjed biex dawn jitwettqu. Meta tkellem dwar is-settur tas-saħħa, il-Prim Ministru saħaq li dan jibqa' wieħed mill-prijoritajiet ewlenin tal-Gvern u tkellem dwar sensiela ta' riformi u investimenti li għaddejjin jew pjanati, fosthom it-tkabbir tad-Dipartiment tal-Emerġenza ta' Mater Dei, proġett li mistenni jibda din is-sena u l-iżvilupp ta' sptar ġdid tal-psikjatrija biswit l-Isptar Ġenerali bilan li titnaqqas l-istigma u jitjieb l-aċċess għall-kura. Semma wkoll il-Pawla ħabbu l-investiment f'San Vincenz de Paul fejn mistenni jitnieda tender dalwaqt għal faċilità ta' kura intermedjarja ta' 300 sodda, speċifikament għal popolazzjoni anzjana. Skont il-Prim Ministru dan l-ippjanar holistiku għandu jgħin biex jitnaqsu l-ħinijiet tas-stennija fl-Isptar Ċentrali u jitqasmu aħjar is-servizzi tas-saħħa madwar il-pajjiż. Dr. Abela rrefera wkoll la riforma fid-donazzjoni tal-organi li saret wara konsultazzjoni mill-qrib tal-esperti. Qal li l-bidla fil-liġi tista' twassal għal iżieda ta' madwar 50% fit-trappjanti, potenzjal li jiġu salvati aktar ħajjiet. Deċiżjoni li fi kliemu turi l-importanza li l-politika tħalli lill-esperti jgwidawha. Fuq livell ekonomiku u fiskali imbagħad il-Prim Ministru wieġeb għal kritika tal-Partit Nazzjonalista li qal spiss jitkellem dwar nefqa' u dejn u qal li d-deficit se jkun ferm inqas minn dak previst u sostna li fuq deċiżjonijiet li jolqtu l-but tan-nies il-Gvern għandu l-kredibilità li l-Oppożizzjoni m'għandix. Qal li l-Gvern irnexxielu jieħu deċiżjonijiet diffiċli fil-passat, speċjalment matul il-pandemija li waslu għal suq tax-xogħol b'saħħtu u żieda fil-paga medja. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-prijoritajiet għal din is-sena, fosthom it-tnedija tal-Viżjoni Malta 2050 li sejjaħ l-akbar proċess ta' konsultazzjoni pubblika li qatt kellu l-pajjiż. Semma wkoll proġetti ambjentali fuq siti ewlenin bħal Manul Island u l-White Rocks u investiment fi proġetti sportivi u riformi soċjali oħra. F'kuntest internazzjonali, Dr. Abela refera l-instabilità ġeopolitika u l-bżonn ta' deċiżjonijiet għaqlin b'Malta tkompli s-saħħaħ relazzjonijiet bilaterali tagħha u taħdem favur id-dialogu u l-paċi. Hawnhekk semma li tant kemm is-sitwazzjoni dwar Greenland qed eskala malajr li l-ħadd fil-għaxija sejħet laqgħa b'urġenza fuq livell tekniku fl-istituzzjonijiet Ewropej u allura s-sitwazzjoni mistennija tibqa' tiżviluppa. Huwa temm billi qal li l-implementazzjoni tal-miżuri tal-baġġett diġà bdiet, partikolarment fost il-pensjonanti u l-istudenti, u saħaq li l-Gvern se jkompli jieħu deċiżjonijiet li anke jekk jolqtu ftit nies ikunu kapaċi jbidlu ħajjithom b'mod sinifikanti.